Raġel ta' 43 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident ikraħ li seħħ il-ħadd filgħodu fl-Imrieħel. Dan wara li vettura sportiva tal-lewn abjad li kienet qed tinstaq fid-direzzjon lejn il-Ħamrun tilfet il-kontroll u nqasmet fit-tnejn wara li ħabtet ma' siġra u b'riżultat tal-impatt il-parti tal-magna tal-karozza tqaxtet mill-kumplament kif ikkonferma magħna kelliem għall-pulizija. Apparti x-xufier tal-vettura tal-għamla Mitsubishi, fortunatament ma kien hemm l-ebda persuna oħra involuta f'dan l-inċident. Fil-post issejħu l-Pulizija tal-Arajju u tad-Distrett, ambulanza b'tim mediku u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li għenu fil-proċess delikat biex qattaw il-bieba u s-saqaf tal-karozza sabiex inħareġ ix-xufier li spiċċa maqbud fil-Mitsubishi. Huwa ttieħed l-isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħ seri u jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Għal xi ħin il-bypass tal-Imrieħel inżammet magħluqa għat-traffiku. Dwar il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Noel Bartolo filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Intant f'każ separat, Ungeri sa 22 sena spiċċa jissieret għal ħajtu wara li kien involut f'inċident ta' traffiku f'Taslima li seħħ is-sibt għal ħabta tal-10:15 fil-għaxija fix-xatt ta' Tinje. Iż-żagħżugħ iddaħħal l-isptar wara li tilef il-kontroll tal-mutur li kien qiegħed isuq.